Jitfakkar ħadd il-Palm, il-festa li tiġi ċelebrata ġimgħa qabel ħadd il-Għid u l-matul l-Knisja tfakkar is-solenità liturġika ta' dħul ta' Ġesu f'Ġerusalemm mill-Quħ bħala re. F'pajjiżna ħadd il-Palm jiġi ċelebrat funzjonijiet fil-knejjes madwar Malta u Għawdex u purċissjonijiet biex ifakkru l-episodju bibliku ta' dħul ta' Ġesu f'Ġerusalemm. F'xi parroċċi oħra f'din il-ġurnata joħorġu wkoll purċissjonijiet bil-vari tal-ġimgħa l-kbira. Fil-Pjazza tal-Vatikan iċ-ċelebrazzjoni bdiet purċissjoni. Fil-bidu taċ-ċerimonja l-Papa bierek il-palm u l-frijej ta' żebbuġ biex imbagħad iċċelebra l-quddiesa quddiem baħar ta' nies. Fil-messaġġ tiegħu Papa Franġisku saħaq li l-bniedem għandu jkun umli bħal Ġesu Kristu u sostna li l-poplu għandu jevita trionfaliżmu li jirkeb fuq il-ħidma u l-karru ta' ħaddieħor. Dan fil-waqt l-Arċisqof ta' Malta, Charles Scicluna, ikkonċelebra l-quddiesa ta' ħadd il-Palm fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn fakkar li dawn il-jiem huma xhieda tas-sagrifiċċju li jagħmel għalina Sidna Ġesu Kristu. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrandelija żar il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira ta' Ħalarawr u dik ta' Ħalaxaq li bħala tradizzjoni isiru tul il-ġurnata tal-Ħadd. Lejlet il-ġimgħa fil-għaxija Idrandelija żar ukoll il-wirjiet tal-ġimgħa l-kbira fil-Fgura fejn kellu l-opportunità li jitkellem mad-dilettanti li matul is-sena ikunu għamlu ħidma bla qiegħda biex joffru dawn il-wirjiet lill-pubbliku.